Ir-riforma fil-qasam tar-raba tinkludi abbozz ta' liġi u white paper li tinsab miftuħa għal konsultazzjoni pubblika għas-sitt ġimgħat li ġejjin. L-abbozz ta' liġi se jkun qed jemenda il-kapitolu 199 tal-liġi Maltija u se jkun qed jindirizza nuqqasijiet fil-liġi b'mod li jinħoloq bilanċ bejn id-drittijiet tas-sit u tgawdija tal-proprjetà filwaqt li jiġi protett l-interess pubbliku. Fl-emendi fil-liġi, il-Gvern qed jipproponi li s-sit għandu jippreżenta rikors li jindika b'kemm għandha tola il-kera. Qed ikun propost ukoll li l-bord għandu jistabbilixxi il-kera ġusta wara li jqis il-valur tar-raba stmata bħala art agrikola għall-użu agrikolu. Il-kera riveduta mill-bord m'għandix taqbes il-1.5% fis-sena tal-valur liberu fis-suq miftuħ meta l-art tkun stmata bħala art agrikola. U il-kera għandha tapplika għal perjodu ta' 8 snin. Din l-emenda fil-liġi tinkludi wkoll li fej ir-raba jinkludi wkoll razzett li huwa residenza, il-kerrej jingħata id-dritt li jżomm ir-razzett bil-kera li ma tkunx taqbes aktar minn 2% fis-sena tal-valur liberu tar-razzett fis-suq miftuħ. Il-kerrej għandu jingħata l-għażla mill-bord li ma jkomplix fil-kirja tar-razzett u jkompli biss fil-kirja tal-art agrikola. Dan jinkludi wkoll l-bdiewa li għandhom razzett bħala l-unika residenza tagħhom se jkunu jistgħu jibbenefikaw mill-iskema ta' benefiċċju fuq il-kera maħruġa mill-awtorità tad-djar. Il-white paper tinkludi wkoll proposta li titwaqqaf awtorità li tħares ir-raba privata u l-pussess tiegħu. Il-white paper qed tipproponi wkoll li l-iżvilupp taż-żoni agrikoli bil-konfini ta' artijiet ta' valur skont il-pjanijiet lokali tal-2006 u li jingħata id-dritt tal-ewwel preferenza lil bdiewa kerrejja li jixtru art mikrija lilhom. Hemm ukoll inċentivi finanzjarji li jinkoraġġixxu l-attività u l-investiment fil-qasam tal-bidja. Din il-white paper tajt li se jibda proċess biex jitħaddem il-kunċett ta' prezz ġust u tingħata preferenza lil bdiewa ġenwini f'sejħa għall-offerti mill-Awtorità tal-Artijiet ta' Art Agrikola tal-Gvern. Il-bdiewa li għandhom razzett bħala l-unika residenza tagħhom se jkunu jistgħu jibbenefikaw mill-iskema ta' benefiċċju fuq il-kera maħruġa mill-Awtorità tad-Djar.